F'Settembru pajjiżna reġa' kellu l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro. Dan skont statistika uffiċjali maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat. Għarraba xahar konsekuttiv Malta kellha l-inqas rata ta' qatt fost is-19 membru fiż-żona euro. F'Settembru rata ta' qatt f'pajjiżna kienet ta' 4.2%, dan ifisser tnaqqis ta' 0.2% inqas mix-xahar ta' qabel. Fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea kienu biss ir-Repubblika Ċeka u l-Polonja li qabżu lil Malta fl-inqas rata ta' qatt. Il-medja tal-qatt fiż-żona euro kienet ta' 8.9% li jfisser iżjed mid-doppju mir-rata ta' Malta. L-ogħla rata ta' qatt kienet irreġistrata fi Spanja bi 18.7% li jfisser iktar minn 4 darbiet aktar mir-rata ta' Malta. Wara Spanja l-ogħla rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea kienet irreġistrata fl-Italja b'10.8%. Jirriżulta li fuq medda ta' 4 xhur f'nofs il-pandemija, il-qatt f'Malta naqas b'aktar minn 1000 persuna. Intant fi tweet il-Prim Ministru Robert Abela qal kif dan jikkonferma li f'Settembru Malta kellha l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro għal raba' xahar konsekuttiv.